it-3 tim qed naraw il-frott ta' ħafna u ħafna ħidma matul ix-xhur li għaddew, mhux biss tal-kandidati infushom imma tal-partit illi investa tant ħin u tant riżorsi fil-kampanja taż-żgħażagħ tal-kandidati żgħażagħ fuq il-pjattaforma Start, ġifieri għall-aħħar xhur aħna konna qegħdin nagħmlu ħilitna kollha sabiex naraw ir-riżultati sbieħ għal dawn iż-żgħażagħ u fil-verità naħseb jiena kuntenta ħafna bl-andament, biss il-bieraħ kellna numru sabiħ ta' żgħażagħ jiġu eletti, mod notevoli naħseb kellna 10 żgħażagħ eletti bħala viċi sindki u numru ta' sindki wkoll u ħafna minnhom sindki ġodda, ġifieri r-riżultati huma sbieħ ħafna, nħares il-qudiem għallum l-aħħar ġurnata naħseb milli jidher l-affarijiet ħajkunu qegħdin more or less fuq l-istess nota, ġifieri l-futur huwa wieħed sabiħ ħafna meta jkollok l-investiment fiż-żgħażagħ naħseb qed iħalli l-frott tiegħu u mhux biss daw it-3 tim imma ovvjament fil-lokalitajiet tagħna li ħajinvestu ħajjinbenefikaw ħafna mill-enerġija żagħżugħa ta' dawn il-kandidati.